Minkejja illi il-persuna fit-tmun tal-pajjiż inbidlet, ir-retorika tal-Prim Ministru Robert Abela hija kontinwità tal-predeċessur tiegħu Joseph Muscat. Dan kif waqt illi kienet jiġi intervistat fuq ix-xandir tal-Istat, Robert Abela baqa' ma qalx għal min kienet infetħet verament il-kumpanija sigreta Igrant bil-Prim Ministru idawwar il-kliem b'dan il-mod. Fl-inkjesta Igrant hemm stabbilit ta' minija kemm fuq il-karta Igrant kif ukoll bħala l-ultimate beneficial owner ta' Brian Tonna. Il-verità hi illi Brian Tonna nnifsu dejjem insista li l-ultimate beneficiary owner ta' ċer waħda biss mill-kumpanija kienet tiegħu bħala Nexia BT. Madankollu f'email mibgħuta mill-partner tiegħu Carl Cini lil Mossack Fonseca dan indika b'mod ċar il filwat li dwar Tilgate u Hernville tal-informazzjoni ta' Keach Kembri u Konrad Mizzi rispettivament rigward Igrant. L-informazzjoni kellha tingħata permezz ta' Skype u allura qatt ma sirna nafu min tassew kellu jgawdi minn din il-kumpanija illi fetaħ Brian Tonna, Abela jibqa' jaħrab id-domanda. Tul din l-intervista, Robert Abela kien mistoqsi jekk hux lest jilqa' l-appelli biex jagħmel apoloġija mal-Laburisti mal-qbija tal-poplu Malti wawċi kollu dwar l-episodji żvelati fl-aħħar ġimgħat inkluż dwar MacBridge. Anke hawn huwa farfar totalment ir-responsabilità. Mark għandek żball, jien m'iniex il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista. Jiena l-mexxej tal-Partit Laburista, imma m'iniex il-Partit Laburista. Robert Abela b'mod mill-aktar skomdu insista li huwa qatt ma ddefenda lill-ex Chief of Staff Kastilja Keach Kembri bil-preżentaturi fakru illi hu dejjem baqa' fommu siket. Joseph Muscat kien Prim Ministru, kont tkun dejjem warajh, kont parti mill-grupp parlamentari tiegħu. Konna narawk dejjem warajh, kont fil-kabinett tiegħu minħabba li kont konsulent tiegħu. Dak iż-żmien meċċejn, dak iż-żmien mhux tal-li meċċejn tal-li kont tiġi fil-programmi ta' television u tiddefendi inti u kulħadd ġifieri ma nklus nies li għadhom fil-Partit Laburista llum u fil-Gvern. Jiddefendu l-Keach Kembri, l-Konrad Mizzi u dak li kienet jiġri. Fejn iddefendu? Kontu tiġu hawnhekk, kontu tiġu. Saqsejt li fejn iddefendejtu? Kontu tiġu tiddefendu dak kollu li qed jiġri. Qatt b'mod. Saqsejtek u ma weġibtniex. Qatt b'mod Saqsejtek u ma weġibtniex. Qatt b'mod pubbliku ma ġejtu hawnhekk u għedtu Keach Kembri jagħmel ħażin. Qatt. Mistoqsijek lill-Aħwa de Giorgio lil Vince Muscat il-kabinet u x'serja tiegħu mill-proklama Abela ma eskludix. Alla ħares inwiġbek is-sajfa jew le għaliex inkun qed nagħmel prejudging ta' dak li jrid jiġi diskuss fil-kabinett. Fil-waqt li ma ħassx li kellu jelabora dwar il-fatt li kapaċi jkun hemm konflitt ta' interess fid-deċiżjoni li ser tittieħed mill-kabinett dwar is-suġġett minħabba l-fatt li dawn il-persuni qed jallegaw illi hemm Ministru preżenti li kellu sehem f'attentat ta' serqa aggravata. Intant, mistoqsi dwar l-inkwiet kbir li qed iħabtu wiċċhom miegħu is-sidien tan-negozji minħabba l-pandemija, Robert Abela dawwar il-kanuni fuq il-Partit Nazzjonalista b'tawwiġ tal-fatti sintomatiku meta jispiċċa daru mal-ħajt. Diskors li apparti illi huwa fals juri li ċertament il-Prim Ministru qed jinjora ir-realtajiet tal-poplu. Imma ir-realtà dik hija l-pandemija u dak id-dibattija li ġib magħha. Fl-istess programm, għattini darba f'tem ta' nofs ta' nar, Robert Abela injora għal kollox lil professjonisti fil-qasam tal-ispettaklu, fostom atturi, kantanti, zeffina u artisti professjonisti, qasam minsi għal kollox mill-gvern ta' Robert Abela. Daqs li kieku dawn il-ħaddiema ma jeżistux fi żmien meta qatt daqs illum ħobżhom spiċċa medded daqshekk.